Fej sejrin bil-teknoloġija? L-ewwel ħaġa jien personalment. Fil-kuntest tal-mużika ovvjament. Personalment, teknoloġija mhux I welcome it. Hija parti integrali minn ħajti. L-ewwel għatlek nagħmel satejn kuljum b'vran ta' ħaġa differenti. Probabbli sija u nofs minnhom huma bbażati fuq teknoloġija, ġifieri fl-istudju affarijiet ġodda, qed laħħaq ma nafajt li joħorġu. U jiena rid iħossi dejjem aġġornat, m'hemmx skużi, ġifieri dak li ħareġ il-ġimgħa ilu rid ikun naf bih u naf nusaħ. Dik tajli okej, sa fiex tgħinek dik, għodda li tista' tuża l-bżonnijiet li jkun hemm għax tinsiex it-teknoloġija ġib magħha wkoll ġanri ta' mużika differenti wkoll. Jiena li biss niddejqa Malta li ħanqabis li daqsxejn skor notlok deviation għax rid ngħidha l-ewwel ma tix li l-istili ta' mużika li joħorġu minn dal-pajjiż dejjem narhom kważi l-istess. Għandek rock, għandek pop, għandek hip hop, għandek ma dan taf kemm hemm stili oħra differenti li ma wħadd li jesperimenta bihom. Ġifieri again, ejja ma ninsawx li aħna Mediterrani, ġifieri by right, fil-fatt anke ċertu proġetti li għamilt jien innifsi, on paper mhux suppost ħadmu. Ġifieri Tribali waħed minnhom li on paper mhux suppost ħadem by right għax mela aħna pajjiż Mediterran l-imdorrin nilqgħu turisti u dak it-tip ta' fin diġej ta' wal holiday, ċertu ħajja relaxed, Ma tantx kienet tagħmel sens on paper. Imma jekk tikkomunika b'mod partikolari u jekk anke semmaj tuża teknoloġija li għandek bżonn tuża għax hawn fejtejn, malek qabel inti bil-fors rid tgħaddi minn gateway partikolari li kien radio, television. Qed il-pjattaformi li l-lumesuk faċil. Mela dik għandek anki ma kienx taħdem, imma għax tfatta gateway ieħor ta' pjattaforma social media. Li mingħajr ir-radio għax tinsiex hemm artisti li jkunu kollu mużika kontenut tajb li għamel sens għar-radio u mbagħad iddoqquh live u nies jibqgħu hekk. Doesn't work. Jew bil-kontra, nies li huma fuq ir-radio u ma taħdimx laqqas. U mhux bil-fors ħaġa għandha bżonn l-oħra. Idejament tajb kollok it-tnejn, ma mhux bil-fors ħaġa għandha bżonn l-oħra. U trid taċċetta u tiċċedi għal dik ir-realtà. Min qabel li kien tagħmel ħabem meta ma tax tippretendi ħadem da mużika mainstream fuq radio. Ma tagħmel sens, mela. Biss ibbagħdu kontatt ngħidlek l-ewwel allura hemmhekk it-teknoloġija għenet ħafna biex twassal il-messaġġ għax mhux biss li tikkrea u tikkrea anke bil-forsi wkoll teknoloġija li qabel fil-passat kelli kollu bżonn XYZ budget illum b'XYZ tagħmelha. Imma kif ħadd tikkomunika mbagħad ukoll għandek dik l-aħħar biċċa li jifdal. U l-oħra li tuża forma ta' komunikazzjoni li il-mainstream media tista' tomodu kif l-ewwel mela jkunx YouTube video. Whatever it is, ma tistax tikkrea silo thinking, għax dik oħra ġi tikkrea dawn l-echo chambers, tispiċċa tisma' dak li tisma' int biss. Imma biex vera tittestja l-ilma. Għalhekk ngħidilhom li sifru barra minn Malta. Għax il-possibilità li jkollok mitruħ quddiemek li nofshom huma tal-familja tiegħek u ħajċabxfu mhix riflessjoni ta' jew kellha nies li semgħu d-mużika tiegħek fuq ir-radio, għajna ma mustapiju. Qed iddoq quddiem il-fruħ. U inti dawn l-fruħ għandhom pjaċir bik semgħu diski tiegħek fuq ir-radio. Tiċabxfulek proset. Imma meta tkun barra li probabbli ma jkunux semgħu xejn u qed tittestja il-materjal tiegħek there and then u tara reaction tajba. Tetgram tajb ħafna. So, hemm l-elementi kollha. Għandek teknoloġija waħda mhux biżejjed. Trid ukoll it-TM, mhux it-TM, naħseb tesperjenza ir-realtajiet tal-umani, il-bniedem kif jirreġixxi dak ir-rigward. Li b'teknoloġija ma tagħmel dik differenza. Imma jiena wieħed minn dawk li pro technology, 100%. 100% pro technology. Għandha limiti u għaw ħansemmi l-AI. Jekk ngħidu fejn jista' jkun il-futur, fejn isejra, ċara ta' kristall artificial intelligence li tiġi f'kollox. Mixing, production, songwriting, lyric writing. Illum teżisti tiġa, illum teżisti li tista' tirrem u għandek il-lyrics. Fejn taf tkun tista' problematika għal bniedem li insertat li naf situazzjoni li ġrat mħiġiex kumpaniji li jenaqdu ġarta diski għamlu focus group massiv, naħseb kellhom xi snapshot ta' xi 30,000 ruħ, minn sejż balla ma ftakarx, ma b'xi waqt ieħor ġejt involut fiha, kellhom
Kont involu fl-istudju ġifieri. Le, mhux kont parti minn dak il-focus group li ġejt. Ġejt mistoqsi. U inti, ġifieri jiena wkoll li ħanajt ħaj xokjak. Li daw għażlu 10 artisti, mhux bħal-Beatles jew hekk, ġifieri mhux acts. Mhux lapiċi tal-mużika. Mhux lapiċi. Laqqas completely diżastru, ma jingħidu soffa ta' medja kemm ikkar l-isfel. U ikkrejaw AI versions u stili differenti. Ġri hip-hop li għoli. Użaw AI version ta' kull act. Tajjeb? U inti allura waħda għandek, ma tiftakarx kienx hemm 14, jien naf 7 laqqas ma tiftakarx. Ejja ngħidu l-moment kien hemm 14 u 7 ġeni differenti. Allura 7 real versions of the artist, dak l-stil, u 7 oħra l-AI versions. U l-AI talmet minn fuq dawn il-bands, ġviri semmat il-dawn il-bands? Kien hemm balla inform żgur, totalment. Creating kieku dak l-artist kellu joħroġ songada. Ok? Vuċi b'xi mod joħroġ manipolata li qed jistema' jsuqu, incredibly ġifieri. U inti rrid tagħti preferenzi tiegħek. U l-domanda għażel l-aħjar 7 tiegħek. Ir-riżultat kien b'mod fenomenali, kważi mhux għandek totalment 100%, imma l-maġġoranza marru għall-AI version. Dik perikoluża. Għax issa. Perikoluża għall-artist. Two ways perikoluża. Perikoluża għax qed tagħti s-saħħa li djar tad-diski jagħmlu flus għax they will claim intellectual property fuqha. Għax dana, jekk inti ma krejajtix inti ma sax tajt John, jien krejajta, inti tista' to be fair, tista' tajt inti tuża l-immaġina tiegħi. Imma jien nista' nikrea artist in the form of Kendrick Lamar, per eżempju, u ngħidlek u nbeħħilek jiena li din hija l-album tiegħu. Il-flus daqqa waħda 100% saru tagħjar tad-diski. Jifdal xorta waħda, jifdal step importanti għalhekk għandek it-teknoloġija importanti imma għandek bżonn l-esperjenza umana tal-bniedem. Live xa tagħmel. Il-gorillas u. Taħħoronx il-gorillas? Fair enough. Ma ejja ngħidu li hemm limits. Il-limits huma ferm akbar milli jien nkun sma' on a digital platform, ġifieri l-limits huma akbar dak ir-rigward. Għax l-esperjenza l-bniedem irid jara bniedem ieħor on stage. Tbeħħilu b'gorilla, dallu cool, interessanti, differenti. Imma mhux qed tagħmillu festival ta' 10 gorillas ta'. Mhux ħaċċetta mhux ħajħallasek dak il-flus biex jemmur dak l-event. U laqgħa dejt spiċċaw l-event, so that dik in-nifisha tipproteġi li din ma tiġrix and goes too far. Ġifieri huwa l-bżonn li nikkongregaw li se jsalva l-artist. 100%. U l-COVID għal-mitna ħafna. Għal-mitna li l-arti ma tantx għandi xi priorità għolja fil-ħajja ta' bniedem. Però għal-mitna wkoll li mingħajra n-nies jibdew il-mood bda tinbidel. Kif jikkomportaw, kif iġibu ruhom ġifieri tinbidel. Ġifieri naħseb li hemm social behaviors interessanti fiha. Imma biex nikkonkludi fuq di ta' teknoloġija, allura hemmhekk għandek każ fejn tista' tiġi abbużata aktar minn dak li kienet that was intended, iktar li l-intenzjoni tagħha ma kienx li tasal sa dal-punt. Imma pjuttost biex tgħin forsi fil-mediċina, dak kien l-iskop imma li ħadd intuża f'kollox. Għawat għat nitkellmu fuq l-arti u l-entertainment, ġifieri ir-realtà mhijiex il-bota. Ġiri rajtu dak il-ktieb ta' David Levitin, Your Brain on Music. David Levitin. Ma nafx għalfejn xi ħaġa familjari ma dak li semmi ma nasibx li rajtu le. Rajt xi accepts li jew. Insomma, huwa professur minn Berkeley, musicologist, li da kiteb dal-ktieb u beda bħala producer u mbagħad kellu ħafna interess fil-xjenza tal-moħħ, neuroscience, u beda hemmhekk speċa beda jagħmel ħafna riċerka u beda jagħmel mbagħad ħafna riċerka across disciplines, soċjoloġika, antropoloġika, u kien vera ktieb li nebbaħni fuq kemm l-emozzjonijiet li aħna nħossu fil-mużika huma xi ħaġa spjegabbli ħafna. Mela tlaqna.